Din hija realtà. Kollox ola u kollox qiegħed ikompli jola. Dan qalu d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Charles Azzoppardi f'konferenza tal-aħbarijiet li trattat is-sitwazzjoni tal-faqar f'pajjiżna. Din hija realtà. Kollox ola. Kollox qiegħed ikompli jola waqt li l-gvern bil-mod tiegħu qiegħed jgħaddi il-miljuni, jisparpalja l-flus, jagħti l-konsulenzi u jaqdi lin-nies tal-qalba. In-nies hemm barra jafu id-batija li huma għaddejjin minnha. Żieda sproporzjonata fuq kollox. Charles Azzoppardi tenna li hemm familji li qed ikollhom jiġġieldu mar-realtà preżenti li l-paga mhux qed isservihom sal-aħħar tax-xahar. Minħabba fek dawn in-nies lanqas biss jistgħu jgħixu ħajja kif jixtiequ u anke dawk li fil-passat kienu jgħixu ħajja komda qed jinkwetaw fuq iż-żieda fil-prezzijiet. Huwa qal ukoll il-gwerra fl-Ukrajna u l-pandemija mhumiex il-kaġun ta' dan kollu, iżda li xorta waħda ħallew impatt fuq is-sitwazzjoni tal-faqar. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo qal li diversi familji spiċċaw jonfqu l-flus fuq affarijiet essenzjali biss u fakkar li l-kirjiet huma wisq għolin, b'riżultat li l-paga mhux qed twassal sabiex dawn il-familji ikunu jistgħu jixtru l-affarijiet kollha li għandhom bżonn. ċinturin qed jissikka u dan l-sikkar mhux qed jaffettwa li kulħadd l-istess, għaliex min kien diġà qiebes fil-ħajja tiegħu, min diġà huwa issikkat fil-ħajja tiegħu, prattikament qed iħossha iktar. U allura x'qed jiġri f'dal pajjiż? Jekk wieħed jitkellem, jgħidulu inti qed tesaġera u inti mhux verità li qed tgħid inti. Mentri min ma jitkellimx iħossha wkoll imma joqgħod lura għaliex qed jistana qed igawdi. Huwa kompla jgħid li hawn żieda allarmanti ta' nies li qed jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom u meta jmorru f'shelter ma jkunx hemm post u saħansitra jispiċċaw jorqdu fil-karozza tagħhom. Ivan Bartolo tenna li n-nies li jmorru fil-food bank żdiedu wkoll għaliex il-paga ma sservix. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista qalu illi hemm bżonn il-pajjiż iħares il-quddiem u jeħtieġ li tingħata l-għajnuna lin-nies vulnerabbli.